Mela nilqawkom eżeż aħwa Maltin u għawċin b'mod speċjali familja River of Love. Nilqawkom fostna lejla għal-messaġġ ieħor ta' mill-ġejja mill-kelma Alla li nemmen li daħħa jkun ta' inkoraġġiment għall-bosta sewwa u ta' tiżħiħ għall-Knisja. Kulħadd jitlob miegħi issa stess, jitolbu miegħi issa stess, jitolbu l-Ispirtu Santu biex il-mulej jkellimna mill-kelma qaddisa tiegħu. Okay, boys and girls, thank you. Hallelujah. Mela, kulħadd jitlob miegħi minn qalbek Missi Qaddis, kellimni lejla mill-kelma qaddisa tiegħek. Jiena lest nirċievi l-kelma tiegħek u għatini revelazzjoni tal-kelma tiegħek. Ħalli qatt iktar ma nerġa' nkun l-istess iktar u għamel il-kelma tiegħek titrasformani, tbiddilni u ġeddit li femti u ħsibijieti. Aħdem fija Spiritu Santu biex inkun dak kollu li inti sejjaħli biex inkun għall-glorja tiegħek missier fi Ġesus Kristu. Amen. Mor fi ktieb ta' Mattew kapitlu 22 vers 14, skrittura li kemm il-darba smajnija. Mattew 22 vers 14. Dan huwa l-ewwel messaġġ part 1. Part 2 ħatkun darb'oħra. Part 1 ta' dan il-messaġġ. Skrittura bl-Ingliż ġeneralment nafuha. Ħafna huma l-imsejħin imma ftit huma l-magħżulin. Many are called but few are chosen and the rest are frozen. Many are called, few are chosen, and the rest are frozen. Għadnu pieċi li għetna rakomaw. Grazzi Ġesu. Inħedġiġkom biex mill-inqas eżisaħu għal-minn għall-inqas. Tamlu ċerti, naf li kunem ċirkostanzi, ħafna minnkom dal-ħar kolkom testijiet tal-iskola, studi, nifimkom, naf li kalkom bosta, xud minnkom tiġijiet u sefirtu, naf li s-sajfu u għana rajek, ma anyway. Importanti li taqtawx xirka. Il-raġuni, waħda, number 1 hija biblika. Il-tieni net, hija kemm ħaddum tħeġġeġ u taqbad waħdek. Inti immaġina xejdulhom. Munsel skuk fl-imkien, jaqbdu. Aqbad sok wieħed u firxu, firdu minnhom, ejli kemm ħajdhom jaqbad waħdu dar. Speċjalment fil-ċirkostanzi dal-ħajju rax ma tarieħ mal-tempata kontro u waħdek qed tipprova taqbad waħdek. M'għaddhomx jaqbad waħdek. Apparti li hija kontra reda Alla li inti tkun waħdek. Anyway, ġażomma f'moħħok dik li dak kollu li nitkellem miegħek fuq illum għandu x'jaqsam ukoll li ma tistax tkun waħdek. Għax inti meta Alla sejjaħlek u fuqek ħanitkellem illum ma sejjaħlekx waħdek. Infatt il-messaġġ tal-lum l-ewwel parti jisimha u t-tieni parti jisimha imsejjaħ darbtejn. Imsejjaħ darbtejn. Called twice. Tifmuha? Imsejjaħ darbtejn. Morru fi ktieb ta' Mattew issa, vers 5 għawin kapitlu 25, called twice. Intom kollha li idinaw dan il-post hawnhekk, mhux għax idin River of Love bħala lokalità. River of Love mhux il-bini. Il-River of Love huwa poplu. Sewwa ma bħal kull min inti qiegħu jew qegħdin x'imkien ieħor f'xirka simili, kulħadd minnkom huma imsejħin, kollha kemm intkom imsejħin. Imsejħin jiġifieri Alla sejjaħlek. Alla sejjaħlek. Malla meta sejjaħlek, din mbagħad nitkellem fuqha fit-tieni massaġġ. Tak sejħa. Sejjaħlek biex itik sejħa. Imsejjaħ darbtejn. Sejjaħlek. Morru fi ktieb ta' Mattew 25. Għaw xi ħadd minnkom ġieli ħassejtkom li qiskom inti m'għandekx sejjaħa fuq ħajtek. Għaw xi ħadd ġieli ħassejtek m'għandek sejjaħa fuq ħajtek? Mela dik hija l-ewwel gidba rridu nkissru. Number 1 inti diġà msejjaħ. Alla jsejjaħ lil kulħadd.
Is-sejħa sew fi ktib ta' Eżajja, sew fi ktib ta' Mattew bosta postijiet, is-sejħa ġiet mibawta in-nazzjonijiet kollha. Lil kulħadd, lil kreaturi kollha. Kulħadd ġie msejjaħ. Mela kulħadd jgħid warajja, jien msejjaħ. Jiena msejjaħ minn Alla. Amen? Issa msejjaħ minn Alla, tħaltux msejjaħ minn Alla l-ewwel sejħa mat-tieni sejħa. L-ewwel ħaġa li inti msejjaħ hija biex inti tkun salvat. Iben jew bint Alla. Qed tifhmu? Dak kulħadd huwa msejjaħ, però ma jfissirx li kulħadd laqa sejħa. Qed tifhimha? Issa jiena nispera ma nistax noħodha for granted li kull minnu qiegħed bil-qiegħda hawnhekk ilqajtu s-sejħa. Li l-ewwel ħaġa ma tkun huwa tkun iben Alla. Bint Alla fi Kristu. Imwieled minn ġdid. Jekk inti twieled minn ġdid, inti sirt iben u bint. Skrittura hija mod ampju ċara fuq hekk. Ġifieri int tiġà imsejjaħ. Infatti ngħidlek il-verità, number one, it-tieni sejħa qatt ma tista' twattaqa jekk ma jkollokx l-ewwel sejħa. U l-ewwel sejħa hija l-iktar importanti iktar mit-tieni sejħa. Però inti kontabbli fuq it-tieni sejħa. Fimtu battu? Iċċen il-qaba, diħel ċar? Mela, l-ikbar sejħa tiegħi u tiegħek, mhux jekk inti tkunx apostlu, profeta, pastor, evangelist, diaknu, elder, isqof, jew papa, dik mhux l-ikbar sejħa. L-ikbar sejħa hija li inti ssir iben Alla, bint Alla. Dik l-ikbar sejħa. Però dik inti ma għamilt xejn fuqha. Għalhekk inti once li salvat bil-grazzja u inti m'għandekx toffri lil Alla għax inti ġejt ma għamilt xejn biex titweled minn ġdid. Ħlief tgħid li iva, grazzi, nemmen. It-tieni sejħa hija inqas rigward sejħa rigward importanza jenqas mill-ewwel sejħa, imma hija iktar ta' kontabilità. Għax issa t-tieni waħda trid tagħmel kollox fuqha. Qed tifhmu differenza? Amen. Mela jiena it-tifel tiegħi, it-tfal tiegħi, jekk li saru wliedi huma ma għamlu xejn biex isiru wliedi. Sewwa u l-ikbar pożizzjoni li għandhom miegħi huma ta' wliedi. Pero jekk jiena l-ġożajja u kien Mikajas inqabbadhom jagħmlu xogħol, xi attività, xi task, u nżomm u ntihom dik ir-responsabilità, ta' dik ir-responsabilità li nitihom dak issa jridu jiġu miżmuma kontabbli tagħha. Il-mistoqsija mhux fuq jekk jibqgħu xogħliet. Il-mistoqsija kemm ħajbqgħu fidili fuq dak li qabbadtu. Għalhekk il-Kristjan l-ikbar transfer li jaqla il-Kristjan huwa l-ewwel wieħed huwa Kolossin 1:13 meta inti tiġi minn ulit id-dlam issir ulit id-dawl. Grazzi Ġesu u għidlu grazzi Ġesu sta minn qalbek. Li inti ġejt trasferit minn saltna ta' dlam għas saltna ta' dawl. Grazzi Ġesu, ħala li jgħati għafdi ringrazzja lil Ġesu. Gloria lil Mulej. Taqafx minn besa. Gloria lil Mulej. Għaliex inti issa, gloria lil Alla l-Missier li benu Spiritu Santu, inti skappajt l-infern. U dik mhux ċajta, għax eternità mhux ċajta. Però kull wieħed minna xorta ħajġi ġudikat, kont taf. Id-darba mhux bħala eben u bint, imma bħala għaddej fejn inti kemm inti obdejt it-tieni sejħa. U kemm kont fideli it-tieni sejħa. Ma dik ħanitkellmu nhar il-ġimgħa fuq. Tifhmu aħwa? Halleluja. Mela ħamorru fuq l-istorja li Ġesu stess irrakkonta Matteo kapitlu 25. Min vers
il-parabola tat-talenti, vers 14. Għax dan bħal wieħed li kien se jsifer u sejjaħ il-qaddejja tiegħu u ħallilhom ġidu f'idejhom. Li wieħed ta' 5 talenti, li ieħor 2 u li ieħor 1, kull wieħed skont il-ħila tiegħu u sifer dak li kien ħal 5 talenti mar minnu fih iħaddimhom u għala 5 oħra. Hekk ukoll dak li kien ħa 2 għala 2 oħra. Dak li ħa wieħed mar ħaffer fl-art u ħeba flus sidu. Wara ħafna sid dawk il-qaddejja raġa lura beda jagħmel il-kontijiet magħhom. Resaq qudiemu dak li kien ħa 5 talenti u ġiblu 5 talenti oħra. Sinjur qallu 5 talenti ħallejt f'idejja dawn aran lajt 5 oħra. Qallu s-Sinjur sewwa qaddej tajjeb u fidil, int kont fidil fil-ftit u jien se nafdak fuq ħafna. Dar ridu nitkellmu ħafna iktar fuqha iktar tard. U jien se nafdak fuq ħafna. Idħol fil-ħena ta' sidek. Resaq ukoll dak li kien ħa 2 talenti u qallu Sinjur 2 talenti ħallejt f'idejja hawn naraq lajt 2 oħra. Qallu s-Sinjur sewwa qaddej tajjeb u fidil, int kont fidil fil-ftit u jien se nafdak fuq ħafna. Idħol fil-ħena ta' sidek. Iżda resaq ukoll dak li kien ħa talent wieħed u qal Sinjur lilek nafek bħala raġel aħrax taħseb fejn ma żrajtx u tiġbor fejn ma ġarritx. Taħseb li kien jafu żewwel żejdu dan? Bżajt u mort bżajt u mort ħbejt it-talent tiegħek fl-art. Għawara għandek dak li hu tiegħek. Qabeż is-Sinjur qallu għaddej ħażin għażin kont taf li jien naħsad fejn ma żrajtx u niġbor fejn ma ġarritx. Mela kien missek mort qed flusi fil-bank biex meta niġi kont immur niġborhom bl-imax. Khudulu mela t-talenti u għatuh il-dak li għandu l-10 talenti. Għax kull min għandu jingħatalu iktar. U jkollu iżjed ukoll. Iżda min m'għandux jittieħidlu saħansitra dak li għandu. U ġi iġġudikat. Fl-Iskrittura titkellem fuq bosta sejħiet. Illum ħan nitkellmu fuq l-iktar waħda importanti biex inti takkumula maturità, għax għandek bżonn il-maturità, għax fik tibda Galatin tgħidlek meta tsir inti iben tista' tispiċċa topra xorta waħda bħala skjaf, Galatin kapitlu 4 vers 1 sa 4. Tgħidlek għandek ħafna ulied, imma peress li baqgħu maturi għadhom jaqdu bħala l-qaddej, m'għandhomx is-sens ta' ulied. U Alla din xi ħaġa interessanti, isimgħuni sewwa. Fit-Testament il-ġdid u anke fit-Testament il-qadim, apart il-Vanġelu l-istorja tal-Vanġelu nifisha, Alla ma jibgħatx qaddejja, Alla jibgħat ulied biex jaqdu. Jiġifieri Alla dejjem ikabbar ulied biex jaqdu. Jiġifieri l-ewwel ma tkun taf int li inti wilt. That you are first a son, a daughter. Qed tifhmu aħwa? Halleluja, tibdix minn sieqa kif jgħidu bil-Malti. Għalhekk hawnhekk aħna nagħmlu l-courses biex min jopera f'xi ministeru irid jopera bħala iben u bint li qed jaqdi lil ħutu mhux qed jopera bħala pożizzjoni u ma tistax toħod il-pożizzjoni għax inti m'għandekx pożizzjoni, inti iben, inti bint. L-ikbar pożizzjoni ħadd ma jista' joħodilek għax inti bint u iben. Amen, u inti topera minn hemm. Issa morru fi ktieb ta' l-ewwel vers, kapitlu 10 ta' Luqa. Ħanorikom xi messaġġi skritturi kif Ġesu kien jopera. Luqa 10. Wara dan, mela, anzi ħamorru skużawni, morru 9 l-ewwel. Mbagħad immorru 10. Ġesu sejjaħ l-12 madwaru. Hawnhekk Ġesu sejjaħ 12 il-disċiplu. Mela l-ewwel sejħa kienet huwa biex isiru disċipli. Issa fl-Iskrittura hemm postijiet fejn jgħidlek isiru ulied. Imma ħanħallu għal issa dik. Mela l-ewwel sejħa hija li inti biex timxi wara Ġesu. Biex inti ssir taf il-Ġesu. Amen. Luqa 10 issa li jmiss
Isma' ħanilkom bl-Ingliż. If you mess up the first one, you will handicap the second one. If you mess up the first one, you will handicap the second one. Jekk Alla kellu pjanu sejħa li jekk kellu għal Adam u Eva, l-ewwel ma ta' mneħħilhom huwa l-awtorità ta' wlied. Mbagħad spiċċa ħajġek jalhom is-sejħa. Qed tifhmu? So għalhekk l-ewwel Alla ma jsejħlek, ma jsejħlekx għaddej, ma jsejħlekx apostle, ma jsejħlekx my great prophet, my son, my child. Ġifieri inti tikber sew f'dik l-identità li inti iben, inti bint fid-dar tal-missier. Għandek fid-dar tal-missier tas-sema u fid-dar tal-missier spiritwali hawn. Diġi jitkellem fuqha, ma mhux fuqha ħan nitkellem illum. Mela, Luqa kapitlu 10, tara dan vers wieħed l-istess. Wara dan il-mulej għażel 72 oħra. Mela l-ewwel sejjaħ 12, din nafuha, issa raġa' sejjaħ 72. 72. Mark 3. Mark 3. Għal xi wħud minnkom nista' nifhem li lkom fil-mixja u tistudjaw l-iskrittura tgħid li daw basic għalija, ma jimpurtax. Aħna rridu nkunu kollha fuq l-istess paġna, ħalli nimxu bejt fit l-istess. U anke jekk inti tkun tafhom, tajjeb li terġa' tiftakarhom. Sewwa, ħanibdew vers 13. Ġesu tela fuq il-għolja u sejjaħ lejh lil dawk li ried. Huma resqu lejh u għażel 12 li semmihom apostli. Isimgħuha. Dawk li intom għamiltu in Search of Timothy jew Sons of the Kingdom. U għażel 12 semmihom apostli, ġifieri il-kelma apostli ġifieri mod ġenerali tfisser wieħed mibgħut. Okay? Mibgħut. Mbagħad hemm l-uffiċċju ta' apostlu. U għażel 12 li semmihom apostli biex jibqgħu miegħu. Mela l-ewwel x'inhi? L-ewwel ħaġa li Ġesu sejjaħlek biex inti tkun biex issir taf lilu qalbi tiegħek. Biex issar taf lilu, jekk inti xi darba tħossok qed tejra l ħuk li sfortunatament mill-ġisem ta' Kristu tiġri, jew għal oħtok, jew tħossok f'xi kompetizzjoni ma' ħuk u oħtok f'xi ministeru, jew taħseb li dak ħadd il-ministeru jew dik ħadd il-ministeru. Min jista' joħodlok l-uffiċċju tiegħek ta' eben u ta' bint? Għalhekk, kif jgħidu bl-Ingliż, get your priorities right. Jiena u inti l-ewwel sejħa huwa li nkunu ma' Ġesu. Aħwa, għaw ministeri kbar li l-mulej jgħidulhom iqaf. Tieħi xi ħadd ieħor dal-minister. Mhux xi ħadd ieħor li si fuq YouTube, ġeneralment ikun xi wlied li jkun kabbar fid-dar. Imma ġifieri mhux l-ewwel darba nafx kemm intom ġieli smajtuha meta kien hemm xi ministeru kbir u l-mulej jgħidlu sejħlek xi ħaġa oħra għatih il-ġieli smajtuha di? Għaliex dak il-bniedem m'għandux problema jgħaddi. Għax inti m'intix marbut mat-tieni waħda, inti marbut l-ewwel mal-ewwel waħda. Li inti bħala eben l-ewwel, qed tifhem jekk intom tiftakru il-parabbola li tiġri ta' spiss ta' bin il-ħali, sewwa it-tieni eben il-bin il-kbir, the big brother, għalkemm kien fid-dar, però hu kien vera the prodigal son, għaliex għalkemm kien fid-dar qatt ma ħassu eben. U era l-ħuħ. Jekk inti m'intix sikur li inti l-ewwel ma inti iben u l-ikbar sajħa tiegħek hija li inti tkun iben. Brothers and sisters, meta jiena u inti nirċievu xi rivelazzjoni mill-Ispiritu Santu mill-kelma, Alla ma jtilekx għax inti apostli jew profeta jew evanġelista, jtilek bħala eben. Jtilek bħala eben. L-ikbar rivelazzjoni li jiena kelli huwa dak li jgħidulu in the closet when I am just spending time with the Lord. Jgħid nitlob fl-Ispirtu. Dik hija rivelazzjoni li inti tirċievi u l-missier jagħtik rivelazzjonijiet bħalma tgħid l-ewwel Korintin kapitlu 14 li aħna meta nitolbu fl-Ispirtu qed nitolbu misteri. Qed nitolbu misteri mat once li jiġi ma jibqax misteru jsir xi jsir revelazzjoni.
Ma tibqax misteru, x'misteru tfisser sigrit. Sigrit divin. Allura l-ewwel ħaġa jiena u inti irid inkun sekur li jiena eben fid-dar tal-mulej. Ismawni. Kull min huwa msejjaħ River of Love, inti jiben hawn. Inti bint hawn. Kull min hu msejjaħ x'imkien ieħor, suppost jekk joperaw sew, joperaw bħala bint. Bħala eben. Issa dik question oħra u intom tafu intom ilkom fil-mixja u jiena naf, hemm ħafna Kristjani li jħobbu l-Ġesu, imma mhux kull dar topera hekk. Mhux kull dar topera hekk. Imma żewk affarijiet tagħhom, jiena mhux ħa nagħti kont tal-jom, jiena għal din id-dar qed nagħti kont. Simple as that. Sewwa jiena Alla ma waqqafx biex ikun l-imħallef fuq il-knejjes, nagħllem il-merħla li Alla fdali, mbagħad il-komplament jara Alla. Amen? Halleluja. Imma kull dar tittopera hekk. Għax aħna suppost qed noperaw il-mera tas-sema. Fis-sema familja maħwa. B'missier wieħed ovvjament għax hemmhekk missier. Orrajt hemm il-missier spiritwali, sewwa. Imma f'kull dar hemm missier u kull dar hemm ulied. Imma qed ngħidilkom da għaliex dawk li intom ħafna fil-mixja dawn mhumiex kunċetti li ħadnuhom il-Kristjani kollha. Mela, l-ewwel ma inti msejjaħ huwa biex inti tkun iben. Dik hija l-ikbar sejħa aħwa. Ġifieri jekk inti xi darba ħassejtek m'intix imsejjaħ, ix-xitan gidiblek u inti ment il-gidba tiegħu. Int bint, meta Alla jħares lejk ma jgħidlekx hawn hi il-profeta għażiża tiegħi. Fiha sibt il-għaxqa tiegħi bħala profeta. Hawn hu ibni għażiż, hawn binti għażiża fih jew fiha nsib il-għaxqa tiegħi. Inti maħbub bħala ben, mhux maħbub bħala evangelist. Inti maħbub bħala bint, mhux maħbuba bħala profeta jew pastor. Inti maħbub bħala ben. Dik l-ewwel tittikber fiha inti. Tissegura ruħek li jiena bint Alla, jiena ibn Alla. Amen? Jiena dik l-ikbar sejħa u ħadd ma jista' joħodilek. Ħadd ma jista' joħodilek. Anzi, inti Alla tak il-privileġġ li tista' ġġib pulit oħra fis-saltna, halleluja. Amen? Tista' tagħmilha tal-midwife, jew mid-husband. Xumbat il-maskili ma nafx isir. Amen? Ġifieri dak huwa privileġġ. Ix-xita isimgħuni, skont Rumani kapitlu 8, vers 14 sa 18 u għandek ukoll 26 u 28. Għandek l-iskrittura tgħidlek li l-kreazzjoni qed tokrob qed tistenna l-manifestazzjoni mhux tal-evanġelisti. Mhux il-manifestazzjoni tal-profeti u tal-apostli. Il-kreazzjoni qed tokrob tistenna l-manifestazzjoni ta' awliet Alla. Illa kieku kulħadd jopera bħala wild, bħala son and daughter jaħasra. Amen aħwa? Kulħadd jgħid, I am a child of God. Jiena bint Alla. Alla huwa missieri. Dak ma jista' joħodulek ħadd. Amen, m'għandekx għalfejn tħossok f'kompetizzjoni ma' ħadd. Inti unika, inti uniku għal-mulej. ħadd ma ħajjirreplacjak. Jistgħu jirreplacjawk fil-ministeru, ma ħadd ma jista' jirreplacjak bħala eben. Jiena nista' ngħid il-Ġożajja għamil li tazzate, u mbagħad ngħid il-Mikajas għamil li tazzate. Imma ħadd ma Mikajas mhux ħajreplacja l-Ġożajja. Ġożajja mhux ħajreplacja l-Mikajas. Qed tifhmu? Ministeru kantanti hawnhekk kellna turrunka minna li bdejna f'20 sena. Mhux għax irreplacjaw bil-forsi xulxin. Sewwa, l-istaġuni jinbidlu. Ushers kellna turrun, greeters kellna turrun, cafeteria helpers kellna turrun, ushers sewwa jinbidlu għal varji reazzjonijiet. Imma jista' jkunu wkoll anke dawk li jibqgħu fid-dar jinbidlu għax forsi jixtieq ministeru ieħor jew iħossu li dak il-ministeru qisu jrid jimmuvja biex jagħmel xi ħaġa oħra biex jikber f'esperjenzi oħra. Ministeru titoqgħod attent. Għaliex il-ministeru tiegħek jekk ma tuħu ħsiebu għalhekk jiena u inti rridu nagħdu rendu kont għaliha. Qed tifhmu? Jien m'għandix ħa nagħti rendu kont għax inelben għax ibben għamil missieri. Irid noqgħod attent ta' xorta ta' ma jfissirx li nista' nagħmel irrid. Imma bħala ministeri li rridu ħsiebhom. Issa, aħna kollha qed nikbru u ħadd Alla meta jseħħlek
ma sejħlek xejn perfett. Kieku ma sejjaħ il-ħadd. Sewwa aqta' qisek. Sewwa. Imma issagura ruħek morru fi ktieb tal-ewwel Pietru issa. L-ewwel Pietru 2. Min vers 9. Intom ġens maħtur. Aħna poplu mażul. Jiġifieri aħna poplu ta' nies li ġejna mażula. Int mażula. Int mażul. Il-pastor, l-apostlu, il-profeta mhux mażul iktar minnek. L-istess demonju li nkeċċi jien tista' tkeċċeħ int. Bħala bint, bħala ibben. Qed tifhmu? Li ċertu ministeri, mhux ċertu, kull ministeru li inti fdat, tista' tirrenda kont għalih da. Ma dak jew ħajkollok premijiet, jew ħallok tal-telfin. Ta' kif ħendiljajt, jew għamilt, jew maħt ħsieb, jew ma bdejt, għax hawn ħafna li kollhom sejħiet, mhux ħafna, kulħadd għandu sejħa. X'imkien għandek sejħa. U sejħa toqgħodx taħseb bil-fors irid imur nirbaħ Malta kollha għall-mulej. Jekk għandek dik is-sejħa, praise God, do it. Jekk inti taħseb li Alla sejjaħlek biex tibda xi xogħol ġdid, do it. Mela jekk huwa ġdid ħalli il-ta' madwarek ħallihom warajk, mhux toħodhom miegħek. Jekk huwa ġdid, x'inkella mhux ġdid xejn, kull ma tagħmel qed traqqal pannu bil-ħaram bil-qara aħmar. Skużawni. That was a slip of a tongue. Bil-qara aħmar, jew qara aħdar, whatever. Qed tifhmu? Mela jekk xi ħadd jiġi mibgħut biex jibda xogħol ġdid, kif suppost tiġi mibgħut il-Bibja, mela bda ġdid. Jekk jiena il-mulej sejjaħli biex nibda immur nibni dar, mhux inżar mad-dar ta' missier u ommi biex nibda d-dar tiegħi. Mid-dera tifhmu xi ħaġa. Amen. Isma, xogħol apostoliku, infatti hekk isir, li meta jibdew xogħol ġdid jiġu mibgħuta. Ovvjament fl-istorja tal-Kristjaneżmu mhux dejjem kien il-każ. Sewwa mhux dejjem kien il-każ. Imma jekk l-affarijiet isiru sew, mbagħad l-affarijiet ikunu differenti u jonoraw il-Alla u jsaħħu l-ġisem ta' Kristu, mhux jweġġew il-ġisem ta' Kristu u jferu l-aħwa. Imma ħanitkellmu fuq l-ewwel messaġġ. L-ewwel Pietru 2:9. Imma intom ġens maħtur, saċerdozju reali. Ismawni aħwa, da mhux sejħiet ta'. Da kollu pakkett mill-uliet ta'. Aħna, dawk li intom forsi ma kontux tafu, aħna saċerdoti tafu. Taf li inti saċerdota hu? Sorry, insomma, le. Actually, fil-protestantizmu hemm priests nisa. So anyway, ma vera saċerdoti. Nazzjon qaddis, aħna nissejħu nies qaddisa, qaddisin. Dan kollu u apparti mid-DNA tiegħek ta' dak li ħanejdulu with inverted commas, sempliċiment li mhuwa sempliċiment ġej. Ebben ta' meta jiena ngħid jiena ebben Alla fi Kristu, m'intix qed tgħid xi ħaġa jekk ta' għala xanxe. Qed tgħid jiena mażul, jiena saċerdot, parti minn saltna, jiena persuna qaddisa fi Kristu, jiena parti mill-poplu li Alla kiseb għalih innifsu. Biex inxandar it-tifħir ta' dak li sejjaħli. X'inxandar? M'hemm tkun fuq il-praise and worship team biex inti xandar u laqas fuq il-pultu li inti xandar tiddi. Kelma oħra tixxandar tfisserija tiddi, to shine. To shine for Christ. Amen. Don't let anyone put out your light.
Keep shining for Jesus. تخلي الخط يطفي لك الداول. ابقى ادي على كريستو. انت فين انت من؟ انت فين انت؟ ما بصير يقولك بولبتو يا خسرة. كم يفشكل ناس دان البولبتو. poplu li Alla kisab għalih biex ixandar it-tifħir ta' dak li se jħilhom mid-dlam għad-dawl tiegħu tal-għaġeb. Intom xi darba jiena u inti ma konniex poplu. Bħalma qal Pawlu, konna ħmieġ. Hekk jgħid Filippin 3 minn vers 9 jgħidlek kull maħna konna ħmieġ trab tal-art. Anzi Pawlu jgħidlek konna letteralment daqs munsel żibel. L-opri kollha tajba tagħna. U aħna trab. Intom xi darba ma kontux poplu, issa sirtu l-poplu tal-Alla. My brother and sister, di biss li għandha tagħmilni poġġini fuq revival. Li jiena nisejjaħ il-poplu tal-Alla. Int min int, ir-raġel tal-Alla. Jiena mażul minn Alla. X'taħseb lin? Mhix kwestjoni x'taħseb, dax qal Alla fuqek aħma. Dan minn inti fid-DNA spiritwali tiegħek. U f'dik jiena u inti rridu nkunu sekuri, mhux fil-preaching, jew fid-daq. Għalhekk inwessikom li intkom tkunu fuq il-praise and worship team. Għodu attenti għax forsi titlgħu fil-limelight, għall-limelight, mhux għal daw in-nies biss isiru tiddu. Anka fir-realm spiritwali tal-għadu tibdew tiddu iktar. U tkunu target iktar għall-għadu. Għax meta l-bniedem sfortunatament jiġi moti ħafna mhux kulħadd, ħafna meta jiġi moti responsabilità jew awtorità laqas jibda jinduna li għadu b'dik l-istess responsabilità u awtorità li ġejt moti jużak biex iwaqqak bija. Ħares lejt Luċifru. Luċifru li kien li l-isbaħ wieħed fis-sema. Tafx kien isejjaħlu Alla? Ibni ta'. Meta intom taraw brother, sister, imsieken ta' jaqgħu jew morru fid-dinja, jew jiġġarfu, jew jagħmlu xi paprata, ħanejlek idolbu għalihom. Għaliex ħafna jitfixklu fiċ-ċuċċati. Bis-serja qed ngħidilkom. Qed ngħidlek Luċifru Alla kien seħħlu ibni, son of the morning. Il-Adam u Eva, ibni, spiċċa għaddej skjaf ta' dnub, bħalma konna aħna kollha. Dak l-ewwel, meta Ġesu kellu tentazzjoni fid-deżert, x'kienet l-ewwel tentazzjoni? Jekk inti li ben Alla vera. X'inhi l-ewwel tentazzjoni? L-ewwel attakk li ħajkollok int. Jekk inti x'vera ben. Hemmhekk l-ewwel ma ħajattakkak id-demonju. Għaliex? Moħħkom hawn isimgħuni sewwa. Mal-identità tiegħek hemm marbut il-wirt tiegħek. Jekk jirnexxiel intelfek l-identità tiegħek, intelliflek il-wirt tiegħek. Jekk jirnexxieli nitwissjalek, nikkorrompilek l-image ta' eben tiegħek, daqshekk sraqtlek fuq, skużani l-kelma naqra grassa, fottejtlek is-sejħa tiegħek. Għax inti tkun sikur bħala eben. X'irid imur noqgħod nagħmel festa? Għandi kollox f'dar missieri, jiena f'dar missieri kollox għandi bħala eben. Ma jinqosni xejn, x'rid imur jagħmel joqgħod jħarbat fid-dinja mal-prostituti u spiċċa mal-ħnieżi. Kellek kollox ma' missierek. Il-mument li tinsa li inti iben u inti bint, qiegħed f'periklu aħwa. Ix-xitan qed diġà qed jilgħab ma' moħħok. Morru simgħu l-messaġġi tal-weekend li għadda. Proteġġi moħħok, proteġġi ħsibietek. Kollox il-wirt tiegħek, kulħadd jgħidha l-wirt tiegħek. L-awtorità tiegħek, il-favur tiegħek, l-abilità tiegħek, il-sejħa u l-futur tiegħek huma kollha marbuta mal-identità tiegħek bħala eben. Is-sejħa bħala eben. Meta tiġi River of Love, ġo din id-dar b'mod speċjali, jiena m'iniex ġast il-ħabib tiegħek, il-ħabib tiegħek iva. Permettu li taħt il-grazzja tal-mulej u l-glorja tal-Alla. Jiena nopera bħala missier. Naf li mhux kulħadd jifhimha. Nifhimha, imma kulħadd jifhem mill-Alla l-missier. Mhux qed ngħidilkom jiena tqabbilx il-Alla l-missier miegħi sewwa x'inha imperfett tal-aħħar u dak perfett tal-aħħar. Sewwa, imma
qed ngħidilkom biex minnu mekk inti msejjaħaw, inti ħatopera hawnhekk bħala ibn, bħala bint. Fid-djar oħrajn ma nafx kif jagħmluha, ma f'din id-dar noperaw bħala familja ibn u bint. U missiera x'dik hekk Alla qal. Hemm messaġġi turrun fuq morru semgħu fuq il-Facebook, fuq il-YouTube. Amen. Tħallix l-għadu ifisfislek f'moħħok għax irid jaqilek mill-wir tiegħek ta' ibn. Irid ineħħilek il-focus tiegħek. Jien fulfilled bħala ibn. Li kieku il-mulej jgħidlek iqaf għamel dak il-ministeru, iqaf għamel il-praise and worship, iqaf pretka, iqaf mun evangelizza. Tgħidli mhux għall-mulej nagħmlu ma se nafti. Qgħod attent li ma tmux qed tagħmel dak il-ministeru biex takkwista identità u pożizzjoni. Inta tabda xi ħaġa. Dak għamlu minn qalbek imma minn out of a heart of a son. Grateful for what you've received as your inheritance. Dak għamlu bħala ibn grat ta' xwird kbir ġejt moti b'xejn. Amen. Halleluja. Għalhekk inti meta xi ħadd jiġi jgħidli għax pastor jien għamiltlek il-pulptu, għax jien għamiltlek iż-żeba, għamiltli. Taf xi ġifieri meta tgħid lili? Jew pastor jiena ġejt innaddaflek, ġejt naddafli. Ġifieri inti qed tipprova tiskorja xi punti miegħi. Thank you li ġejt naddaf. Thank you li ġejt għamilt il-pulptu. Thank you li żbaħt. Dak inti għamiltu biex tikseb favur miegħi u punti miegħi. Għamlu bi grat li lilek skansalek l-eternità tal-infern. Mhux biżejjed dik? Li inti tisejjaħ ibn. Għaddis, mażul, imsejjaħ, saċerdot, inti taf li x'ħin trid tista' tidħol fil-preżenza tal-Alla. Bħala ibn. U Alla jilqak bħala ibn u bint. M'intix kapaċi tagħmel xi ħaġa ħinse nitkellmu fuq darbora, meta tagħmel xi ħaġa l tagħmlu bħala ibn minn qalbek. Mhux biex takkwista punti malla. Jew mal-pastor. Ara jiena qatt ma jedna tawni, daqs kemm nagħmel xogħol fil-knisja qatt ma jgħiduli. Jien taf kemm nagħmel xogħol, rari jgħiduli thank you, God bless you, napprezza. U napprezza min jgħidli, ma fl-aħħar mill-aħħar xorta. Irid nagħmlu ma rridx inħalli rasi tintnefa' ħaxat għalli prosid u God bless you. Jew għax congratulations, well that was powerful, oh that was good, oh that was revelation. Illa dik kien ġos magħha. Nice, kulħadd toħobba kelma ta' koraġġ. Imma kemm tittoqgħod attent ma tafx iskrittura tgħidlek li t-tifħir jattestjak lilek. Tafu li jgħidlek fil-proverbi li inti t-tifħir li tiġi mod qed jittestjalek qalbek. Amen aħwa. Alleluja. Grazzi Ġesu. L-ewwel Pietru, kapitlu 2. Vers 21. Ħankomplu naqraw. Intom darba vers 10 ma kontux poplu, issa sirtu l-poplu talla, intom darba ma kontux sibu ħnina, issa sibtu ħnina. Halleluja. Vers 21. Għal dan intom kontum sejħa għax Kristu wkoll bat għalikom u ħallilkom eżempju biex timxu fuq il-passi tiegħu. Eżiż aħwa. Ġesu huwa ibn Alla. Aħna msejħin ulied u parti mis-sejħa ta' ulied. Dil-biċċa mhux ħadd taġobkom. Laqasi li ma taġobniex, nixtieq li mhux qiegħda fil-Bibja. Bħala ulied inbatu bħal ulied. Parti mis-sejħa tiegħek inti f'din id-dinja tbagħti persekuzzjoni, inġustizzji bħala ulied, mhux bħala evangelist, mhux bħala pastor, bħala ulied. Għaliex? Għax bħalma bata bit Sidna ibn Alla l-ħaj imbagħtu aħna. Il-persekuzzjoni, l-inġustizzji, l-weġġat. Grazzi mulej għaddejs. Imma biex aħna miegħu naqsmu il-glorja u l-qdusija tiegħu. Amen. Grazzi Ġesu. Illum nixtieq inħeġġeġkom.
مروا مديتاو li inti msejjaħ wilt, li inti ben, morru fi ktib tal-ewwel Ġwanni, morru hemm malaj. L-ewwel Ġwanni. Issaħħaħ inti fl-ispirtu tiegħek. Meta taqra l-Bibja, aqraħ bħala eben. Aqra l-Bibja bħala bint. Aqra l-Bibja, jiena bħarti mill-familja dinja littra ta' missirja tikellimni bħala ibnu. Jekk inti jiena u inti noperaw bħala wulied, qatt m'inti ħatejra l-ħuk, qatt m'inti ħatejra l-oħtok, qatt m'inti ħatejra l-pastor, qatt m'inti ħatejra l-elders jew dik. U once li naqdu fid-dar tal-mulej, li suppost kulħadd jaqdi x'imkien kulħadd jaqdi, kulħadd għandek isejjaħ. Issa nitkellmu fuq il-ġimgħa d-dieħla kalarid. Meta inti msejjaħ biex taqdi, inti msejjaħ biex tagħmel żewġ affarijiet, iġġib glorja lil Alla l-Missija u ġġib tiżħieħ il-ġisem il-familja ta' Kristu, il-familja tiegħek. Jekk il-ministeru tiegħek qed jibnilek l-ego tiegħek u attent. Il-ministeru li Alla tak l-ewwel tajulek bħala ibben biex tibni lil ħutek u biex tidda glorja lil missieri. Kull sejħa issa ministerjali, apparti dawk il-5 apostlu, profeta, evangelist, raj u għallim, hemm djakni, hemm xjuħ l-elders u hemm il-ministeri tal-għajnuni. Minn dawk il-ministeri, kull wieħed minnhom jibni l-ġisem ta' Kristu. Jekk inti qed tagħmel xi ħaġa li mhux qed jibni l-ġisem ta' Kristu, iqaf. Għax qed tweġġa' il-dak li ġie mifdi bid-dem ta' Kristu Sina. U ħafna minn nies taf biex iweġġgħu. Di xi ħaġa li ma kellhomx l-apostli. Il-Facebook, l-Instagram, YouTube, iweġġgħu il-ġisem ta' Kristu. Jekk għandek ministeru, l-Iskrittura tgħidlek l-aktar mod ċar, l-ewwel Pietru kapitlu 4 vers 10. Uża l-ministeru tiegħek biex tibni l-ġisem ta' Kristu. Jekk qed tagħmel xi ħaġa, jekk għandek xi sejħa, iġini. Tagħmel xejn biex tweġġa' l-ħutek. Tagħmel xejn. Aħna vera nweġġgħu xi għax aħna dajfa, imma jekk inti qed xi ħaġa bidlek l-attenzjoni, iqaf. Kun umli, iqaf. You don't always have to be right. Sometimes the best is to be quiet. L-ewwel Ġwanni 3. Araw bli ma għozza ħabna il-missier. Vers 1. Nistgħu nissejħu wlied Alla. U hekk aħna tassew. Għalhekk id-dinja ma tarafniex. Għax ma rifitx lilu. Eżiż issa aħna wlied Alla. Issa mhux ħankun l-amur il-ġenna, issa jiena wlied Alla. Fir-realm spirituali, meta l-għadu jħares lejk, jara ġbija ta' Kristu. Jara Kristu ieħor, jara ben Alla ieħor. Morru fi Ġwanni kapitlu 15. Naħseb ħana spiċċa bdi. Praise and worship, please. Ġwanni 15, ismaw. Mela meta inti msejjaħ bħala eben, msejjaħ biex nissaħħaħ fl-identità tiegħi, biex inkun naf minnu missieri, kemm ħabni, kemm jien maħbub. Fid-dinja ħatweġġa. Il-Knisja għadha fid-dinja. U xi kultant l-iktar nies li jweġġawk huma dak li tmur tadura lil Kristu flimkien magħhom. Imma hemmhekk ħatikber.
hemmhekk qalbek ħad tiġi marbula u hemmhekk ħad tiskopri what you're truly made of. Bħal mettilkom u għamilta fuq il-Facebook tiegħi. Il-maltempati mhux dejjem jiġu biex ikissruk. Xi kultant jiġu biex jirrevelaw x'hemm fik. Amen. Tempests don't always come to destroy you. Sometimes they come to reveal you. Amen. Hallelujah. Ġwanni, kulħadd jgħid jien imsejjaħ mingħand il-mulej. Il-mulej nnifsu sejjaħli. Il-mulej nnifsu għażilni. Jiena għandi sejħa divina mingħand il-Missier biex inkun iben fi Kristu Ġesu. Ġwanni 15 u ħanalqu b'din. Din hija l-ogħla sejħa. Vers 16. Mhux intom għażiltu lili, imma jien għażilt lilkom. U ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott. U l-frott tagħkom jibqa' ħalli kull ma titolbu l-Missier f'ismi u jagħtihulkom. Nistgħu nagħmlu messaġġ ieħor wara din. Il-frott tal-Ministeru iva, imma l-frott tal-Ispirtu mħabba, ħniena, għena, paċenzja, tjubija. Tfittix pożizzjoni ministerjali għalkemm kulħadd nemmen għandu xi waħda qabel ma inti sikur f'min inti bħala ben. Jiena u inti xi kultant darba saqsewni qalu li inti meta sibtu l-mulej. Għatlu qatt propja u sab lili. Jiena kont il-mitluf mhux hu. Halleluja. Aħna ngħidu għax I found God. No, qalbi. If you tried it, you would have never found him, I promise you. He found you. U sab lilek. U għażlek. U għażlek mhux meta kon fl-aħjar tiegħek. Għażlek kon fil-ħmieġ, fid-dnub, kont il-bot minnu, u għanek miegħu u salvak. U għal dak biss għejx grad. Għal dak biss għejx grad. U kull ma tagħmel għax għal dak biss għamlu. Għax salvak. Aħna nirringrazzjaw il-mulej għal fejqan. Nirringrazzjaw il-mulej meta jkollna xi promotion. Illum jiena u tfal ordnajna Chinese li nħobbu aħna, halleluja. Tgħidx kemm sparixxa men bejn aħna tlieta. Sibħa jkolli iktar għal-lejla, ma m'għandix. U bdejt tgħid kemm dom nirringrazzja lill-mulej għax huwa l-iktar favorit tiegħi minn fejn ordna. Sewwa. Kemm għandna nirringrazzjaw il-mulej li jinsalvat. U jsejjaħlek iben, il-kreatur tal-univers. Dawk l-anġli u d-demonji jitredu qudiemu lilek jsejjaħlek binti u ibni għażiż. Fuq dak is-saħħa. U hemm bosta messaġġi fuq il-YouTube li tistgħu tisimgħu biex tkomplu tissaħħu fuq li inti iben u bint. Hemm baxxu rasna. Alleluja. Grazzi Ġesu. Halleluja. Jekk inti l-lejla tgħidli, Pastor, kelli bżonn nisma' dan il-messaġġ, hawn xi ħadd jgħidli għandi bżonn nisma' dan il-messaġġ. Kulħadd iqum bil-wifa, Ismani, għamilt x'għamilt fil-passat tiegħek. Żbaljajt, gdiebt, dajt, għamilt sess barra u miżwieġ u minn kollox whatever. Droga. Semmi kollox. Insomma, toqgħodx issemmi xejn. Ma jmux jispiċċa l-ħabs, wara tispiċċa xi issemmi xi Ma għamilt x'għamilt. Kollox jiġi maħfur. Once li inti tidħol fid-dar tal-Missier u jibda jsellek ibni għażiż. Halleluja.
Thank you Jesus. والليلة المولية تجيلك كنت منتيش بارتي من الدار تياي من الفاميليا تياي مش عم بتقعد هنا الفاميليا تاع المسير فيه سوا كل ما تتعمل يا تيج لويفا مولية يا في خايتي كون انت السيتو سالفاتور تخايتي وسالفاني يقدر بيرسونا يا انت يا وشغلت اللوم على اول ضربة تخايتك الكريستو تكون سالفات تكون فيرامنت مولت من جديد وتكون تساو بنت يو بنا لو شغلت اللوم على اول ضربة تعمل دل اصلا اول يديك كاو شغلت على يديك ده كل اللي عليك تديكم في يوتيوب وفيسبوك انت من فين انت؟ ايدي طلبة ورايا من قلبك ايدي من قلبك ورايا بوجي ايد واحدة فوق قلبك ايدي ورايا مسي قديس جراتي الكلمات هيك جراتي لينا مسيح سيحت لي مولاي انت قبل ما ينعرفتك انت كنت جرفتني قبل ما ينصيحت لي لك انت سيحت لي مولاي مش عشينا طيب يعمل شي حاجة بمرته اللي يشرق لي اما في الجراتسيا تيك في الخناقة تيك انت سيحت لي وسلفيتني اطلبك اللوم سلفاني اغسلني بالدم قديش تيك علمني مولاي باش نرسى اكتر ليك سبيرتو سانتو اجبدني اكتر لي المسير لي قلب المسير اجبدني اكتر ليك مولاي باش نصير نف قلبك تساو منين دفيرة المخبة اللي انت عندك عليا بخلا ابن مولاي مش بخلا قداي او منسترو ما بخلا ابن اتيني السخة باش نسخة من هنا فيك بخلا بنت المسير بخلا ابن المسير فين نقصتك فين نقصتك ومنيش كونشي واغفر لي مولاي بخلا ما ينوكل نغفر للمين نقص لي ووجه لي جسو بخلا ما انت تعطي لي تشانس ويهد ورا لي خور وكل ين نستند جراتسيا وخنينة للكل موجاني جسو عمل ترامبيانت تاع قلب جديدة فيها وبدان الشهر جديد بدان الاستاجون جديد مولاي اعطيني اكتر ريفيلاتسيوني ومنفتكر الاول قبل كلش وفوق كلش يناتيك ابن مغسول في الدم مازول قديس ساچردوت مسيح باش نعطيك رينجراتسامنتو تفهير grazie ta salvazione مولاي اللي مش حتى بمرتو تياي يواش كني شاء لما بمرتو تياك بس بالجراتسيا انت سالفايتني وزاني يا جلوريا تياك باش نريبريزنتاك بخلا مسيري فوق دين الارض اللي تانت خفنا عندهم بزون يسمعوا بالمحبة تياك مسير سبيرتو سانتو كبس فيا محبة جنوينة عليك مولاي واتيني الصحة علمني نبط داك اللي تبط انت وعلمني نخاب داك اللي تخاب انت من اللوم القدام نطلب دعن اللوم نفهم واللوم نديكيارا لين مسيح من الله ين عند السيخة الله فوق حياتي اللي اكتر سيخة عليا من السيخ هبان المسير السماء إلى كل جهه غلوريا في اسم يسوع كريستوس آمين هاليلويا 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 grazie Gesù أو شهادة البردي ليلة هناك أو شهادة البردي وين أدوم خبي بيردي كبير أدوم شبشيبا ووياو كولو الكيك كله تخم ورا Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to Carmen Happy birthday to you May God bless you May God bless you From the morning till the evening May God bless you Hallelujah God bless you everybody نراوكم يعني simply جيك الله يريد الباتشي معكم نراوكم God bless you